Bis-saħħa tagħkom illum jiena gburi ngħidilkom li nġabret is-somma kbira u sabiħa ta' 336,841 euro. Dan ifisser li matul din is-sena inkom fil-maratoni kollha tajtu donazzjoni kbira, kompluta u sħiħa ta' 1,600,000 euro lill-Partit Nazzjonalista. Grazzi! Din kienet is-somma finali miġbura mill-Partit Nazzjonalista waqt il-maratona tal-ħadsa biex jissaħħaħ il-messaġġ li jitwassal għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin. Matul il-maratona f'intervista li saret lill-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech insista illi l-għaqal huwa virtu tal-poplu Malti u Għawċi u hekk gvern immexxi minnu se jkun qed jimxi baqal bżulija u jitfit mal-familji. Dan saħħu meta kien mistoqsi miż-żgħażagħ waqt il-maratona ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. Bernard Grech saħaq li huwa importanti illi il-pajjiż ikun moni bi pjan grazzi għal aqal tal-gvern għal li l-Prim Ministru Roberta Bela u sħabu jidher illi mhux qed jagħtu priorità partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam ambjent u emissjonijiet. U insista li Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qiegħed jagħmel propju dan. Il-pjan għalina għaliex huwa mnissel mill-aqal se jkun priorità kontinwa. L-aqal huwa virtu tal-poplu Malti u Għawċi. Fil-waqt li mistoqsi dwar il-proprjetà preżenti f'pajjiżna Bernard Grech spjega li l-isfida qed tikber bid-djar jiċkienu l-prezzijiet jikbru. U spjega li jekk ikollok xi ħadd li xi jibni familja u jkollu f'moħħu jakkwista dar imdaqsa din qed tkun problema serja, waħda li ċertament se jkun qed jindirizza Gvern ġdid Nazzjonalista. Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed jindirizza l-affordabilità tal-housing bis-saħħa u dan ser jagħmlu billi jkompli involvi l-privat imma wkoll mezz illi aħna nemnu illi se jkun qed jagħmel differenza kbira u se jeffettwa pożittivament liż-żgħażagħ tagħna għaliex ikunu jistgħu f'pajjiżna jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom fejn jgħixu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi flus il-poplu għandhom jintefqu baqal u kif suppost mingħajr nepotiżmu, mingħajr ma jiġu aġevolati nies tal-qalba, mingħajr sparpaljar ta' flus. Ta' filwaqt li saħaq illi dan jista' jitwettaq biss mill-Partit Nazzjonalista li għandu tmexxija libera illi mhux marbuta ma' ebda wedi li jagħmel ma' persuni terzi. Nonfqu l-flus tal-poplu kif suppost bi priorità għall-poplu imma li aħna liberi illi nieħdu dawk id-deċiżjonijiet għaliex ir-rieda politika hija l-iktar ħaġa importanti li għandu bżonn dal-pajjiż. Finalment Bernard Grech insista illi l-familji Maltin u Għawċin jeħtieġilhom serħan il-moħħ, investiment fl-infrastruttura, sptar, denju, edukazzjoni serja, kundizzjonijiet tax-xogħol illi verament jimmeritaw lill-impjegati Maltin u Għawċin. Wassaħaq illi iċ-ċittadin Malti għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Se npoġġu lilek l-ewwel u qabel kollox. Aħna ħanpoġġu lilek qabel kulħadd. Francisco Catania, Net News.